United we stand, divided we fall. Dan it-titlu ta' ittra li l-President tal-Kunsill Ewropew Donald Tusk bat lis 27 kap ta' stati u Gvern tal-Unjoni Ewropea kif ukoll messaġġ dirett lill-Amministrazzjoni Amerikana. Ittra li fiha Tusk qasam xi ħsibijiet biex il-pajjiżi Ewropej ikunu preparati qabel is-summit f'Malta nhar il-ġimgħa li ġej. F'analiżi dwar l-isfidi li l-Ewropa qed taffaċċja, Tusk iħares lejn il-fatt li l-bidla f'Washington tpoġġi l-Unjoni Ewropea f'sitwazzjoni diffiċli. Bl-amministrazzjoni Amerikana l-ġdida tpoġġi fid-dubju l-aħħar 70 sena ta' politika barranija Amerikana. Tusk żied li ma nistgħux inċedu għal dawk li jridu jkissru r-rabta bejn iż-żewġ naħat tal-Atlantiku għaliex mingħajr ordni u paċi globali din ma tistax tgħix. Għaldaqstant bagħat il-messaġġ ċar ta' għaqda lill-Amerikani, United we stand, divided we fall. Fl-ittra tiegħu Tusk tenna li l-isfidi li l-Ewropa qed taffaċċja llum huma perikolużi iktar minn qatt qabel, fejn minn barra s-sitwazzjoni ġeopolitika madwar id-dinja hemm ukoll ix-xettiċiżmu fil-proġett Ewropew u s-sens telitiżmu u populiżmu fl-Ewropa. Tusk saħaq li tkissir tal-Unjoni Ewropea ifisser ukoll dipendenza ikbar fuq is-superpotenzi bħall-Istati Uniti, ir-Russja u ċ-Ċina. Għaldaqstant skont Tusk irid jittella l-livell ta' integrazzjoni Ewropea anke permezz ta' tisħiħ tal-fruntieri esterni, kooperazzjoni ikbar kontra t-terrorizmu, tkabbir fin-nefqa d-difiża, tisħiħ tal-politika barranija kif ukoll tisħiħ fl-investiment, l-inklużjoni soċjali, it-tkabbir u l-impjiegi.